church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis telespettaturi nagħtikom merħba għal din l-Ewkaristija. Jew għalhekk ħuti narfu ħtijietna ħalli kif xiex niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nisqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt nirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla li minnek ġej kull ġid fiċċo kontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bil-ħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien is-Sultan Ahab bagħat messaġġiera ma' Iżrael kollu u ġabar il-profeti fuq il-Karmel. Elija resaq lejn il-poplu kollu u qalilhom: kemm se ddumu titlajjaw min naħa għall-oħra? Jekk il-mulej u Alla morru warajh, inkella morru wara Baal. Jekk kienu il-poplu ma rafx iwieġeb. Elija qal lill-poplu: mill-profeti tal-mulej bqajt jien waħdi u l-profeti ta' Baal ilaħqu mal-450 wieħed. Għatuna żewġ gniedes, ħallu l-dawn jaħżu l-gandus għalihom u jqattawh b'xejjeġ u jqegħduh fuq il-ħatab bla ma jkebsu n-nar. U jiena nħejjir gandus liħor u nqegħdu fuq il-ħatab bla ma nkebbes in-nar. Intom sejħu l-Alla tagħkom u jiena nsejjaħ isem il-mulej. Dak l-Alla li jwieġeb permezz tan-nar dan ikun Alla. Sewwa wieġeb il-poplu kollu. Imbagħad Elija qal il-profeti ta' Baal: għażlu l-gandus u ibdew intom, għaliex intom l-iktar fil-att. Intom sejħu isem l-Allat tagħkom bla ma tqabdu n-nar. Huma ħadu l-gandus li tagħhom, ħejjewh u bdew miżbieħ sa nofsinhar isejħu isem Baal u jgħidu: Baal weġibna. Iżda ebda kelma ma kien hemm u ebda tweġiba u baqgħu jaqbżu quddiem l-artar li kienu għamlu. F'nofsinhar Elija beda jiddieħaq bihom
u jgħidilhom: Għajtu bleħenola għax tassew u Alla, għandu mnejn jinsab imħasseb, jew mħabbat, jew msifer, inkella rieqed, ħajjistembaħ. U bdew jgħajtu bleħenola u jqattaw ġisimhom skont id-drawwa tagħhom bisjuf u skieken sa ma beda jċarċar id-dem fuqhom. Għadda nofsinhar u baqgħu mitlufa sa ma wasal il-ħin tal-offerta tal-vittma. Iżda ma kien hemm ebda kelma, ebda tweġiba, ebda widen. Elija qal lill-poplu kollu: Ersqu lejja, u l-poplu kollu resaq lejh. U raġa waqqaf l-artar tal-mulej li kien iġġarraf. Elija ħatnax il-ġebla skont l-att ta' tribujiet ta' wlied Ġakob li lilu l-mulej kien qallu: Iżrael ikun ismek. U b'dan il-ġebel bena artar għall-isem il-mulej, ħaffer madwaru gandot jesa daqs żewġ sijan żerrija. Qiegħed sewwa l-ħatab, qatta l-gendus u qiegħdu fuq il-ħatab. Imbagħad qalilhom: Imlew 4 ġarar ilma u ferrawhom fuq il-vittma u fuq il-ħatab. Erġgħu għat-tieni darba, qalilhom, u reġgħu għat-tieni darba. Erġgħu għat-tielet darba, raġa' qalilhom, u reġgħu għat-tielet darba. L-ilma tferrex madwar l-artar u l-gandot ta' madwaru imtela bl-ilma. Fil-ħin li joffru s-sagrifiċċju, il-profeta Elija ħareġ fin-nofs u għajjat: Mulej, Alla ta' Abram, ta' Iżak u ta' Iżrael, uri llum li inti Alla fost Iżrael u li jiena l-qaddej tiegħek u li dan kollu għamiltu għall-kelma tiegħek. Weġibni mulej, weġibni, ħalli jkun jaf dan il-poplu li jint mulej, int Alla, u li jint dawwartilhom qalbhom lura. U niżel nar minant il-mulej, u ħaraq il-vittma u l-ħatab u l-ġebel, u trab sa ma xorob l-ilma fil-gandott. U dan raħ il-poplu kollu, u nxteħtu wiċċhom fl-art jistqarru: Jahwe, Allahu, Jahwe, Allahu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali: Ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Flimkien: għax fik jien nistken. Ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Jienet lill-mulej: insidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Flimkien: ħarisni u Alla għax fik jien nistken. L-hemm tagħhom ikatru dawk li jaħtru Alla toħra. Lil dawn ma sawabx id-dem f'sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xuftejja. Flimkien: ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija, inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih familti qatt ma nitħarrek. Flimkien: ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Flimkien: ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Il-modijiet tiegħek għallimni, mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu għall id-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti? Jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li ma jkunu għaddew is-sema u l-art
anqas li żar tikka jew ittra waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd tiġi fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Tal-Evanġel. Eżid din is-silta hija meħuda mill-ewwel diskors li Ġesu għamel skont l-Evanġelista San Matteo, id-diskors tal-muntanja. Dan id-diskors Ġesu qed jippreżenta lilu nnifsu mingħajr ma jgħidha naturalment bħala Mosè l-ġdid. Mosè li allura fl-Antik Testament kien dak li ta' il-liġijiet li Alla ta' lill-poplu. Imma Ġesu u allura fit-Testament il-ġdid qed jippreżenta lilu nnifsu bħala dak li qed jagħtina liġi l-ġdida. Difatti, ħafna drabi f'dan id-diskors nisimgħu din il-frażi importanti. Smajtu x'intqal, imma jiena ngħidilkom. Smajtu x'intqal fl-imoddi, imma jiena ngħidilkom, però Ġesu hawnhekk fil-Vanġelu llum qed jgħidilna xi ħaġa verament importanti illi biha jurina li mhux qed iwaqqa' dak li qalilna l-ewwel Mosè, mhux qed iwaqqa' dak li hemm fl-ewwel liġi li Alla ta' lil-Mosè meta qalilna. Xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' liġi jew il-profeti, jiena ma ġejt biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. U għalhekk hekk il-mod sabiħ ta' kif Ġesu qed jippreżenta lilu nnifsu bħala Mosè l-ġdid huwa allura l-orizzont biex ngħidu hekk id-dawl ġdid li qed jinfetaħ qudiemna. Il-ħsieb ta' Alla għalina qed jippreżenta lilna mhuwiex dak li qed jippreżenta lilna mhuwiex impożizzjoni li tillimita l-libertà tagħna, imma hu mod ġdid ta' kif Alla qed iħares lejn il-bniedem bħala liġi dik li tatina id-dawl għal ħajja tagħna, il-liġi id-dawl għal riġlejna. Però dal-Vanġelu Ġesu kollha nkedilna xi ħaġa importanti. Jekk mela xi ħadd tiġi fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewiet. U allura din it-twissija li Ġesu qed jagħmel qed ngħixuha kważi llum il-ħin kollu. Meta jgħaddu pereżempju liġijiet li jmorru direttament kontra l-liġi Alla, il-liġi favur il-ħajja, jew il-liġi kontra l-ħajja, il-liġi kontra l-imħabba l-oħrajn, il-liġi sfortunatament li tipproponi iktar l-egoizmu milli li ninfetaħ għall-oħrajn. U hawnhekk forsi tajjeb li noqogħdu attenti allura illi ma nkunux aħna stess illi bil-mod bil-ħsibiet tagħna, bil-mod ta' kif nitkellmu, bil-mod ta' kif nipproġettaw il-ħsibijiet u l-idejat tagħna, ma nkunux aħna stess li qed inġibu fix-xejn il-liġi Alla. U forsi hawnhekk nagħmel ukoll anke referenza għall-familja. Kemm tkun ħaġa sabiħa meta fil-familja tinduna li ġenituri qegħdin ikunu attenti ħafna biex jgħaddu valuri sbieħ tal-Vanġelu lil-uliedhom. Kemm ħaġa sabiħa meta tisma' u tara ġenituri li tipproġettaw is-sens, il-valuri tas-sens ta' sagrifiċċju, is-sens tal-qis, is-sens tal-moderazzjoni. Dawn huma l-affarijiet li jmorru dak li qed jgħinu biex tinbena dejjem iżjed il-liġi Alla. Però fl-istess ħin ma nistgħux ma nsemmux ukoll anke diskussjoniet li jsiru fil-familja fejn nirraġunaw u huwa b'daqshekk ma ġara xejn. U allura billi tagħmel hekk dan huwa l-mod allura ta' kif irraħsu inġibu fix-xejn il-liġi Alla. Bħalissa fil-parroċċja tagħna qed isiru ħafna ċelebrazzjoni sbieħ tal-ewwel qarbina.
U f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet dejjem nagħmel din ir-riflessjoni jiena. Jalla il-ġenituri ta' dawn it-tfal ikunu verament ġenituri għalin u bravi li jkunu kapaċi jwasslu dak li Ġesu jrid minnhom. Kunu kapaċi jwasslu il-liġi tal-Alla, ovvjament skont kif huwa t-tfal. Ma l-ewwel iridu jkunu huma l-ewwel illi jgħixu l-liġi tal-Alla. Għaliex huma l-ġenituri, l-ewwel edukaturi ta' wliedhom. Għalhekk illum anke permezz ta' l-Ewkaristija nitolbu ħafna hekk għall-familji tagħna sabiex il-liġi ta' Alla, il-liġi l-ġdida li Ġesu qed jippreżentalna ma tkunx impożizzjoni u xkiel imma tkun dawl għall-ħajja tagħna. Nersqu bil-fiduċja quddiem Alla sabiex jenna nħarsu l-kmandamenti tiegħu u ngħixu f'imħabbtu. Għalhekk wara kull darba se nwieġbu flimkien mexxina mulej fit-triq tiegħek. Mexxina mulej fit-triq tiegħek. Għall-Papa, speċjalment bħalissa li qed jagħmel il-vjaġġ pastorali tiegħu fi Spanja, għall-Papa l-isfijiet għalina saċerdoti u djakni sabiex fidili għall-kelma tal-Alla ixandruha dejjem bis-sewwa flimkien. Mexxina mulej fit-triq tiegħek. Għal min hu responsabbli tal-ħajja pubblika sabiex fil-ħidma tagħhom iħarsu dejjem id-drittijiet u l-kuxjenza tal-bnedmin flimkien. Mexxina mulej fit-triq tiegħek. Għal kull min hu għaddej minn kull xorta tal-batija sabiex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jikkollabora għas-salvazzjoni tad-dinja flimkien. Mexxina mulej fit-triq tiegħek. Għal din il-komunità sabiex tgħix il-liġi tal-imħabba flimkien. Mexxina mulej fit-triq tiegħek. Bħalissa nissuġġerilek tagħmel it-talba tiegħek fi-skit. Mulej Alla tagħna, għatina l-inħarsu l-kmandamenti tiegħek u nikbru minn jum għal ieħor fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom kun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tieба fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamli l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisoħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qadis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr bibnek il-għażij Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jinbattulna bħala Salvatur u Feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek
u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu feraħ idej fuq is-salib biex ikollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex nrajħi bati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan, tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom nfaħruk u nsebħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi l-tħaris lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fili tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha,
Inti li tgħix is-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb bil-paċi l xulxin. ħaruf talla Li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. danu l-ħaruf talla. Danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Saħħaħna mulej bit-tqarrina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' sunitna u nimxu l-qoddim fit-triq tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lill-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fisem tal-Missier u tal-Iber u tal-Ispiritu Santu. Amen.
Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesilna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missirna li inti fis-smawiet kun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. It-tielet misteru tal-Glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missina li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tieni salt ngħadik. Ikolli tritint kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Ir-raba misteru tal-Glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tieni salt ngħadik. Ikolli tritint kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munej miegħek.
imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru tal-Glorja, meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tieni saltnatik, ikolli tritin kif fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slima lik, lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missina li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikollu tritint kif fis-sema jgħida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tagħna, Missier Etern Alla. ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xeba ta' xbejbit. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om mill-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om mit-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parili tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-dusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri tal-Avid. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar tad-deb. itlob għalina, Arka tar-rabta l-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-mirimbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-Anġli. itlob għalina, Sultana tal-Patriarki. itlob għalina, Sultana tal-Profeti. itlob għalina, Sultana tal-Apostli. itlob għalina, Sultana tal-Martri. itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-Verġni. itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnista minar l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana ta' Rosario Mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-Familja. itlob għalina, Sultana tal-Paċi.
itlob għalina. ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Isma'na nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħen għalina Itlob għalina Qaddis Alla. biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dien Verġni nkunu meħlusa mid-dwejaq ta' issa u ngawdu u lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirtu ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija eret il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka Omm Alla Marija Santisma, imbierka l-Immazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.